Aktar ma jmur qegħdin jiżdiedu l-istedinijiet mingħand nisa jew irġiel jippreżentaw lilhom infushom tamara biex ikunu ħbieb tagħna fuq Facebook. Xi wħud mill-istedinijiet jispiċċaw b'toma qarsa għax jiżviluppaw f'teddid. One.com.mt żvela kif il-Pulizija Maltija qed tirċievi medja ta' bejn żewġ u tliet rapporti fil-ġimgħa mingħand persuni, ħafna minnhom irġiel, li jibdew konverżazzjonijiet magħhom. Ikomplu bi kliem sabiħ li jisseduċi u ġeneralment jispiċċaw jixelu l-kameras u jinżaw jew jimmasturbaw qudiem il-parti l-oħra b'din tal-aħħar tirrekordja. Hawnhekk jibdew problemi seri għax jibda t-teddit u tidħol l-attitudni ta' jew tħallasni jew inxerret il-filmat u r-ritratti ma' sħabek tal-Facebook, inkluż martek u wliedek. Persuna li għaddiet minn esperjenza qarsa tkellmet ma' one.com.mt u qalet li se tiegħu rasha bl-inkwiet. Talbitni 200 euro, ħallasta, imbagħad spiċċat talbitni 2000 oħra. Qed tilha li ovvjament ma nistax inħallas dawk il-flejjes, imma kompli tgħeddet. Rajt kif għamilt u ħallasta. Imbagħad talbitni 5 oħra, ovvjament ħallejta mingħajrhom u xerdit lill-filmati tiegħi nimmasturba. Tista' timmaġina l-miskija li ħassejt quddiem it-tifla u l-barax tankwiet illi ġabitni ma' marti. Dwar din ir-realtà tkellimna mal-President tal-Police Officers Union, l-Ispettur Sandro Camilleri, u għamel diversi appelli. Ma tiċċattjax ma nisa li ma tafhomx mill-bambin inti, iktar u iktar inti tinżalhom u tagħmel dan l-affarijiet. Laqqas ma min tafhom, ma tagħmel dawn l-affarijiet, aħseb wara ma nisa ma tafhomx, ejja nkunu maturi u ma ninventawx dawn niżrijiet bir-rispett kollu lejn kulħadd. Qatt jekk tinqala xi ħaġa bħal din, tagħtix flus. Għax kif tagħti l-flus, ovvjament ħajr tolbok iktar, ħadd iġi sa xaġa tal-użura li qed titolbok iktar flus. Tagħtix flus, titagħmel rapport, iva trid tiddaħħal rapport mal-Pulizija. Fi kliemu jkun hemm ċirkostanzi fejn il-profili jkunu folozz mingħalik li tkun qed titkellem ma' Svediża jew Franċiża u minn flok warajh ikun hemm raġel jew xi ħadd mill-Filippini. Għal daqstant temm jgħid Camilleri mhux dejjem tkun faċli għat-taqsima tas-cybercrime biex jagħlqu l-account tal-parti l-oħra u jgħinu lill-vittmi biex ma jinxteret l-ebda filmat.